4 ta' April, San Sidor, Isqof u Duttur tal-Knisja, għex bejn il-560 u 636. San Sidor kien tifel ta' familja nobli Rumana li kienet qed tgħix f'Kartaġena, Spanja. 3 minn ħutu huma wkoll qaddisin: San Leonardo li kien Arċisqof ta' Sevilla, San Fulgenzio Isqof ta' Astigi u Santa Florentina. Fis-sena 599 sar Arċisqof ta' Sevilla wara ħuh u mexxa d-djoċesi b'suċċess kbir għal 37 sena sakemm miet fl-4 ta' April tas-sena 636. Kien bniedem ta' għerf kbir u kien l-aħħar wieħed fost il-filosofi nsara. Kien ukoll l-aħħar wieħed fost il-missirijiet tal-Knisja Latina u kien l-ewwel kittieb Nisrani li għamel summa, ġabra ta' għerf universali, u ġabar xogħlijiet Latini u Griegi li kienu jintilfu li kieku ma kienxu. Baqa' msemmi ħafna għall-opra tiegħu Etymology, kollezzjoni sistematika ta' 154 kittieb ta' żmienu fuq teoloġija, axxetika, storja, ġeografija, astronomija u suġġetti oħra. San Sidor attenda t-tieni konċilju ta' Sevilla fis-sena 619 u ippresjeda r-raba' konċilju ta' Toledo fis-sena 633. Ħadem ħafna biex il-Visigoti li iddominaw Spanja għal kważi 2 sekli ġew ikkonvertiti mill-Arjaniżmu. San Sidor miet fis-sena 636 ta' 76 sena. Is-soċjetà tagħna tista' sewwa sew tuża l-ispirtu ta' San Sidor ta' kombinazzjoni bejn it-tagħlim u l-qudusija. L-imħabba, il-fema u l-erf jistgħu jfejqu u jaqdu flimkien nies miksura u mifruda minn xulxin. Aħna maħniex barbari bħall-invażaturi ta' Spanja fi żmien Sidor, imma n-nies li huma marqa fil-għana u invażati mill-avvanzi xjentifiċi u teknoloġiċi jistgħu jintilfu f'ħajja ta' nuqqas ta' mħabba u kompassjoni lejn il-proxmu. X'jiswew imbagħad l-avvanzi kollha tal-bniedem tal-lum jekk titmermer l-imħabba li nafu li hi r-raġuni għalfejn ġejna f'din id-dinja. X'jiswilu l-bniedem intelligenti u għani jekk jikseb tant ġid u onuri biex imbagħad jitlef ruħu. In-Nisrani imħeġġeġ biex bl-avvanzi tad-dinja moderna jara kif jista' jħobb, jaqdi u jservi aħjar il-ħtiġijiet tal-ħajja tiegħu u tal-oħrajn b'attenzjoni speċjali lejn dawk l-aktar batuti u fil-bżonn. Il-bniedem jiftaħar għax niżel fuq il-qamar u kull sena jintefqu eluf ta' flejjes biex ikomplu javvanzaw f'missjonijiet spazjali ġodda. U x'ingħidu għan-nefqa fl-armi li kull pajjiż jonfoq biex ikun lest għal xi gwerra li tista' tinqala? Illum nista' nilħaq lil xi ħadd li qiegħed fuq in-naħa l-oħra tal-globu. Tassew li l-bniedem jaf ikun intelligenti u bravu, imma ngħid jien il-bniedem avvanza fejn tidħol il-karità, l-imħabba u l-għajnuna immedjata għan-nies fil-bżonn. Il-faqar irnexxielna niddistruġġuh. Nistgħu ngħidu li nies li jmutu bil-ġuħ, bil-mart, bil-klima għax m'għandhomx saqaf fuq rashom u oħrajn issa saru biss memorja tal-passat. U x'ingħidu għan-nies bi bżonnijiet fil-Gżejjer tagħna? Fl-omelija minn tiegħu Monsinjur Isqof Mario Grech, Isqof ta' Għawdex, waqt qudiesa fl-okkażjoni tal-gradwazzjoni tal-istudenti tal-Università, ġifieri fil-21 ta' Novembru tas-sena 2008, jgħidilhom hekk: Matul is-snin dejjem kien hemm nisġa qawwija bejn l-impenn intellettwali
u dik l-attenzjoni speċjali għal faqar qadim u ġdid. Kienu ħafna dawk li xorbu mill-lajn tal-erf biex imbagħad setgħu jaqdu ġenerożiment lill-fqir u liż-żgħir. Irrid nittama li dan huwa wkoll wieħed mill-ideali tagħkom li llum qed troddu ħajl lill-Alla talli temmejtu l-korsijiet tagħkom u issa tibdew tfittxu fejn tistgħu toffru il-kontribut personali tagħkom. Il-foqra qegħdin magħna. Peress li mhux dejjem issibu min ġenwinament isostnihom mill-kamp politiku, intom bħala ċittadini, kulħadd espert fil-kamp tiegħu jew tagħha, tistgħu tkunu it-tama tagħhom li b'xi mod tgħinuhom ħalli jgħixu ħajja umanament dinjituża. Għandna familji li qegħdin ifittxu min jgħinhom biex jelbu id-diffikultajiet relazzjonali u finanzjarji. Għandna ħaddiema li jixtiequ serħan il-moħħ dwar ix-xogħol li għandhom. Għandna tfal u adolescenti li qed jaffrontaw sfidi ġodda fis-sistema edukattiva. Għandna ħafna aspettattivi biex fil-qasam tas-saħħa ikun ażgurat ir-rispett lejn il-ħajja. Għandna anzjani li jibżgħu li fl-aħħar fażi ta' ħajjithom mhux se jkollhom min joffrilhom kenn. Dawn biex insemmi ftit eżempji. San Bernard jikteb: hemm dawk li jridu jkunu jafu biex ikunu jafu, u din hija kurżità. Hemm oħrajn li jridu jitalmu biex ħadd ieħor ikun jaf li huma jafu, u din hija vanità. Oħrajn li jistudjaw biex imbagħad ibijaw l-erf tagħhom għal flus u l-unuri, u dan huwa tal-mistħija. Hemm min għandu qatt ċat-tagħlim biex jinforma lilu nnifsu, u din hija azzjoni prudenti. U hemm dawk li jistudjaw biex jagħmlu l-ġid lill-oħrajn, u din hija għażla karitattiva. Huwa kliem miktub ħafna snin ilu imma attwalissimu. Nitolbu lil Mulej biex iseddaq fikom din il-motivazzjoni li semmejt fl-aħħar. San Ġagbu jgħidilna li jekk hemm xi ħadd għaref u għaqli fostna ħajuri bl-imġiba tiegħu bl-Emil, Ġagbu 3:13. Ninaqat mal-Apostlu nawguralkom li l-erf li ksibtu fis-snin li għaddejtu l-Università, erf li żgur qatt tridu tikkonfermaw u tkattru bil-formazzjoni kontinwa, erf li jgħinkom tiskopru minhu Alla u minhu l-bniedem, jiswilkom biex tagħmlu id-dinja aktar umana milli sibtuha. U int qed tuża l-intelligenza, l-erf u l-kapaċitajiet tiegħek huma x'inhuma biex tkun ta' servizz lejn il-proxmu tiegħek? Li tħalli d-dinja aħjar milli sibta bil-mod kif għamel Kristu, San Sidor u tant oħrajn huwa l-programm ta' ħajtek. Talba mill-liturġija tas-Sijat. Għati widen Mulej għat-talb li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Sidor biex bħalma hu kien ta' fejda kbira għall-Knisja bit-tagħlim qaddis tiegħu, hekk ukoll ikun ta' għajnuna għalina bit-talb tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.